Fl-aħħar sigħat kienet ippubblikata ittra li Transport Malta bagħtet lill-kumpanija l-Arriva fejn fiha ssir twissija li s-servizz ta' trasport li qed ikun provdut mhuwiex aċċettabbli. Transport Malta tat lill-kumpanija ċans sal-aħħar ta' dan ix-xahar biex tirranġa s-servizz. Jekk dan mhux se jiġri, Transport Malta qalet toħroġ fit-toroq il-karozzi tagħha bl-ispejjeż ikollha tagħmel tajjeb għalihom l-Arriva. Fl-istess ittra l-uffiċjal ta' Transport Malta jgħid li f'ċertu ħinijiet is-servizz ta' trasport pubbliku provdut mill-Arriva mhu affidabbli xejn, tant li lanqas isir vjaġġ wieħed f'siegħa. Id-dikjarazzjonijiet ta' Transport Malta dwar is-servizz tal-Arriva jikkuntrastaw bil-kbir mal-mod kif iddeskriva s-servizz il-Prim Ministru Lawrence Gonzi waqt dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali aktar kmieni dan ix-xahar. Preferi dal-karozzi tal-linja li huma aċċessibbli għal persuni b'diżabilità, li huma ċertifikati Euro 5, li l-emissjonijiet tagħhom huma fost l-aħjar fid-dinja, ġifieri baxxi ħafna, li huma komdi ħafna iżjed mill-karozzi tal-linja li kellna dari. Fl-istqarrija l-Kelliem ewlieni Laburista Joe Sammut fisser id-dikjarazzjonijiet ta' Transport Malta bħala konferma tal-falliment tal-gvern fit-tapar fir-riforma li saret fit-trasport pubbliku. Joe Sammut fakkar li kien il-gvern li fassal ir-rotot u l-Prim Ministru suppost qed imexxi task force dwar it-trasport pubbliku. L-ittra lider li kienet xi dokument mistul li ndibatet lill-Arriva mid-Dibattitu ta' Transport Malta hija dikjarazzjoni ċara ta' dak li konna bħala partit Laburista ngħidu dak l-aħħar xhur illi r-riforma għat-trasport pubbliku ma qilix hija xejn għajr falliment totali f'dak li wieħed qed jistenna minn din ir-riforma. Joe Sammut saħaq li mhux aċċettabbli il-mod ta' kif it-tmexxija ta' Transport Malta issa qed tfarfar ir-responsabilità. Indubjament ir-responsabilità politika ta' hemmhekk ma ninsewx illi l-uffiċjali kollha fih dan Transport Malta inklużi il-Ministru responsabbli mit-trasport l-Onorevoli Stingat illum il-ġurnata għadhom jirretjenu l-kariga tagħhom sempliċement grazzi għal vot tal-Speaker għax il-mozzjoni kienet waħda ċara li qed turi li l-falliment kien qiegħed hemmhekk. Hemm dikjarazzjonijiet illum il-ġurnata jirriżulta li huma skorretti. Dawn id-dikjarazzjonijiet skorretti għal Joe Sammut ingħadu minn Stingat u Manuel Delija biex iqarqu bil-Pubbliku u bil-Parlament Malti. Riżultat ta' tibdil li sar fir-rotot fl-ewwel sitt xhur tal-operat tagħha f'pajjiżna l-Gvern kellu jħallas lill-kumpanija Arriva €1,700,000. Fl-istess ħin minn Lulju tas-sena l-oħra meta daħlet fis-seħħ riforma ta' trasport pubbliku l-Arriva ingħatat €10 miljun f'sussidji u skont il-ftehim li l-Gvern għamel mal-Arriva minn nofs is-sena d-dieħla sa nofs is-sena 2015 din il-kumpanija se tingħata ma' €17 miljun oħra f'sussidji.